Il-Gvern flimkien mal-awtoritajiet tas-saħħa f'pajjiżna qed jiffinalizzaw pjan ta' miżuri ġodda sabiex jieħdlu fis-seħħ minn nhar it-Tnejn li ġej. Ħabbar dan il-Prim-Ministru mexxej Laburista Robert Abela waqt intervista fuq One Radio it-tlieta filgħodu. Dr. Abela spjega kif fis-sigħat li ġejjin mistenni jiġi finalizzat dan il-pjan li ser jiffoka aktar fuq il-kawtela milli ir-rilaxx tal-miżuri. Mhuwiex se jkun pjan ta' ftuħ aggressiv. Jiġifieri iktar se jkun qed ixaqleb lejn in-naħa tal-kawtela bi priorities ewlenin fosthom l-edukazzjoni. Fil-fatt Dr. Abela spjega li l-Gvern ħajadotta prinċipju bidirezzjonali u li permezz tiegħu il-miżuri jkunu jistgħu jitnaqqsu jew jiżdiedu skont is-sitwazzjoni medika f'pajjiżna. Il-Prim Ministru spjega wkoll li huwa ottimist u fiduċjuż għal ġimgħat u xhur li ġejjin. Fl-istess waqt li se nkunu kawti, pożittiv, ottimist u fiduċjuż għal ġimgħat li ġejjin. U ngħidu dan għaliex ix-xjenza tgħidilna hekk. U meta jkollok il-komfort tax-xjenza fil-miżuri li tkun qed tieħu, tkun qed timxi fuq bażi solida. Intant Dr. Abela tenna kif il-pjan ta' vaċċinazzjoni f'pajjiżna mhix ġmielu. Fil-fatt ħabbar ukoll li llum pajjiżna se jkun laħaq mira importanti. Illum se nkunu lħaqna mira importanti ta' madwar 220,000 doża li hija ammont b'saħħtu ħafna. Kif wasalna liħ u kif wasalna liħ qabel pajjiżi oħrajn, mhux biss issa qabel pajjiżi oħrajn fl-Unjoni Ewropea, ma qabel pajjiżi oħra kollha madwar id-dinja. Billi għandna dożi ta' vaċċin biżżejjed li nistgħu nlaqmu. Dr. Abela tkellem ukoll dwar l-irwol importanti tan-negozji f'pajjiżna, iddeskrivihom bħala pedament biex f'pajjiżna jkompli jitkattar il-ġid. Kien għalhekk li Dr. Abela fl-intervista tiegħu kritika lill-oppożizzjoni għal mod ta' kif qed tħammeġ isem pajjiżna barra minn xtutna. L-ewwel imorru jagħmlu l-ħsara, mbagħad jgħidu aħna s-soluzzjoni tal-problemi. Din mhijiex strateġija li tagħmel sens. U għalhekk li l-messaġġ tiegħi kien wieħed ċar, maħniex se nippermettu li xi ħadd jagħmel xi witch hunt fuq xi negozju leġittimu. L-istituzzjonijiet aħna saħħejnihom sabiex jiġildu l-kriminalità u dak li qed jagħmlu. Il-Prim Ministru temm jgħid li x-xhur li ġejjin se jkunu xhur ta' ħidma kbira favur in-negozji u l-għajxin tal-familji Maltin u Għawċin. Sa fil-ġimgħat li ġejjin mhux se nitkellmu iżjed li nipproteġu lin-negozji tagħna biss, imma li mmorru għal pass li jmiss, għat-tarġa li jmiss u hemmhekk fejn irid jerġa' jaħrab l-iżvilupp ekonomiku ta' pajjiżna, però fiduċjuż ukoll fiduċjuż għaliex għandna l-istrateġija l-korretta fuq kollox għax għandna lin-negozji għal qalbna għandna lin-nies għal qalbna għandna lil dan il-pajjiż u rridu nibqgħu naħdmu biex nibqgħu nkatru l-ġid f'pajjiżna.